110 studenti kisbu baċċellerat fil-liġi jekk kif il-ġimgħa saru l-aħħar żewġ ċerimonji ta' gradwazzjoni fl-Università ta' Malta. Fost dawk li kisbu dan il-baċċellerat kien hemm il-kollega tagħna ġurnalist ta' Net Television Kenny Ċwiereb. Studenti oħra li gradwaw kienu dawk li ġejjin mill-Akkademja tal-Istudji Diplomatiċi, mill-Istitut ta' Alert Systems u mill-Fakultà tal-Ambjent Mibni. Din il-ġimgħa saret ukoll il-gradwazzjoni tad-dentisti l-ġodda, dawn kienu fost grupp ta' madwar 300 persuna illi gradwaw fiż-żewġ ċerimonji tal-ħamis fis-sala Sertemi Żammit. Apparti d-dentisti gradwaw ukoll numru sabiħ ta' spiżjara u radiographers. Fit-tieni gradwazzjoni tal-ħamis 186 student ħadu il-baċellerat fix-xjenza. Din il-ġimgħa komplew ukoll iċ-ċelebrazzjonijiet fit-toroq minn numru kbir ta' studenti li temmew l-istudji tagħhom din is-sena fl-Università ta' Malta. Numru kbir minn dawn l-istudenti żaru wkoll id-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fejn intlaqgħu fost oħrajn mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija.